Jekk hawn xi ħadd li ser jaqra t-talbiet tal-fedili waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla, huwa mitlub biex jersaq fuq in-naħa tal-lemin tiegħi fejn l-iskrin biex isib postu bil-lest għal waqt il-ħin taċ-ċelebrazzjoni. Grazzi ħafna. Insellmulkom, intom li qegħdin issegwuna permezz tal-mezzi soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex, kif ukoll permezz tar-radijiet parrokjali u it-telespettaturi fuq Shake Television. Mit-suntir tal-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex nilqgħukom għal din ix-xandira diretta taċ-ċelebrazzjoni djoċesana ta' Kristu Sultan tal-ħolqien kollu. Ċelebrazzjoni li sejra titmexxa mill-Isqof ta' Għawdex, Monsinjur Anton Tewma. It-tema li ġiet mogħtija lil din iċ-ċelebrazzjoni imnebħa mill-11 kapitlu tal-Vanġielu ta' San Luqa, vers 1, huma l-kelmiet li l-Apostli resqu bihom lejn Ġesu, mulej għallimna nitolbu.
hija wkoll it-tema li qed takkumpanja din l-ewwel fażi tal-pjan pastorali dioċesan illi ġie mniedi fid-Djoċesi ta' Għawdex minn bidu ta' din is-sena pastorali. X'intom tgħidu? Qed isaqsina il-Mulej Ġesu kif saqsa liż-żewġ dixxipli ta' Emmaus. U aħna inwieġbu għal din is-sejħa tal-Mulej propju billi nħalluh ikellimna fit-talb. F'kull qasam biex ngħidu hekk tal-Knisja f'Għawdex matul il-ġimgħat li għaddew saret riflessjoni iktar profonda fuq l-importanza tat-talb fil-ħajja tan-nisrani, fil-ħajja tal-komunitajiet u l-parroċċi. U din iċ-ċelebrazzjoni b'xi mod tagħlaq din l-ewwel fażi u għalhekk hija kollha kemm hi iffokata fuq it-talb. Nħeġġukom biex tibqgħu magħna u segwu wkoll dak li se jgħidulna l-animaturi waqt li fuq l-iskrin taraw ukoll il-viżwal li jgħin din ix-xandira. Iżda wkoll biex nistqarru li Kristu huwa tassew is-Sultan tal-qlub tagħna, kif ukoll biex nuru l-fedeltà tagħna lejh. Bħalissa id-Djoċesi tagħna qed tgħix mument partikolari fil-ħajja tagħha, il-pjan pastorali. Ix-xahrejn li għaddew kienu ddedikati kollha kemm huma lit-talb u llum tilħaq il-qofol tagħha din il-fażi. U Ġesu li qed jistaqsina, x'intom tgħidu? U aħna fiduċjużi li hu jisma'na dejjem, tlabnieh u ressaqnielu l-ħsibijiet u x-xewqat tagħna. Ejjew illejla nitolbu bil-ħerqa lil Kristu Sultan sabiex ipoġġi f'kull membru tal-Knisja f'Għawdex ix-xewqa u r-rieda li nkabru r-relazzjoni ma' Alla l-Missier permezz tat-talb. Il-qum bil-wifqa u nkantaw. Il-kor dioċesan ta' żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli sejjer ikun qed janima din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla. Waqt li issa l-isqof flimkien mal-purċissjoni tal-Ministri Blakkolti, Ċensier u l-Kroċifru waqt li djaknu iġor l-Evanġelarju joħorġu f'purċissjoni għal fuq l-altar. Yeah.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Inġbarna fl-imkien il-lejla biex niċċelebraw sultan. Differenti ħafna mislaten mill-mexxejja tad-dinja. Għax is-sultan tagħna huwa dak li jagħti lilu nnifsu, dak li jagħti ħajtu. Is-sultan tagħna huwa dak li jaqdi, huwa dak li imexxih spiritu wieħed, l-ispirtu tal-imħabba, l-ispirtu ta' Alla. Għalhekk jew ninġabru l-koll biex niċċelebraw l-imħabba. Mhux biss dik li hemm bejnietna, mhux biss dik li nippruvaw nwettqu nagħmlu fil-ħajja tagħna ta' kuljum, hemm fejn ngħixu fil-familji tagħna fuq ix-xogħol mal-ħbieb, imma fuq kollox illejla niċċelebraw l-imħabba b'xejn illi Alla għandu għalina murija f'Ġesu msallab. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti trid tiġġedded kollox f'ibnek il-għażiż, is-sultan tal-ħolqien kollu. Fit-tiba tiegħek ħares lill-Knisja tiegħek fil-gżira tagħna ta' Għawdex. Li bħalissa qed tgħix l-esperjenza tat-talb fil-mixja li qed tagħmel tul din is-sena fi knisja li mixja fi proċess ta' sinodu. Għatija l-ispirtu tat-talb ta' ibnek il-għażiż biex taqdi l-kobor tiegħek u tfaħrek għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nodu bil-qel. Fost il-kodba tal-Bibja insibu wieħed li hu ktieb tat-talb, il-ktieb tas-Salmi. Is-Salmi barra li kienu mezz ta' talb u komunikazzjoni ma' Alla, kienu wkoll esperjenza tal-ħajja u l-istorja tal-poplu Ludi. Ġesu innifsu kien jitlob bis-Salmi kif għamel saħansitra waqt li kien fuq is-salib. Għalhekk illejla qabel xejn ser ninqdew bit-tlieta minn dawn is-salmi biex nesprimu it-talb tagħna għal maħfra. Imbagħad it-talb tagħna tarat il-ħajr għatjiba ta' Alla u fl-aħħar it-talba tas-supplika. David kien sultan, magħżul minn Alla nnifsu meta kien għadu żagħżugħ u rrispettat minn kulħadd. Imma Dineb u Dineb bil-kbir kien imtet ma' mara li mhix tiegħu u biex jaħbi dnubu ra kif għamel biex joqtol lil żewġa. Il-profeta Natan kien marandu biex jurih dnubu u meta David intebaħ bil-gravità ta' dnub tiegħu kiteb dan is-salm. Bis-sinċerità kollha talab maħfra lil Alla għax hemmen li ħina tiegħu hija bla qies. Ħadd ma hu bla ħtija, ħadd ma hu bla dnub. Meta nindunaw li aħna mitinbin, nistgħu nħossuna mafġin u naqtaw qalbna, nistgħu nibdew nwaħlu f'dak u fl-ieħor biex nippruvaw ngħidu li mhux tort tagħna li didna. Imma nistgħu wkoll inġeddu l-fidi tagħna fil-ħina ta' Alla u bis-sinċerità nitolbuh il-maħfra. Kollok ħnina minni, o Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Oh,
għax jien narafhom ħtijieti. Id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Hekk jien nara fis-sewwa tal-kelma tiegħek u bla teba' jidher il-ħaq tiegħek. Ara, jiena ssawwart fl-ħtija u fid-dnub nislitni ommi. Int li tħobb bil-qalb sinċiera, għallimni l-erf fil-fond ta' qalbi. Roxni bl-ilma u nissaffa, aħsilni u aktar mis-silġ nibjat. Għamel li nisma l-ferħu lena biex għadmi li jinsħaqt jitenna. Dawwar wiċċek minn ħtijieti, ħassar ħżuniti kollha. Oħloq fija qalb safja u Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek. Tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni. Lil-mitimbin nagħllem triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Eħlisni mill-pina tal-mewt u Alla, Alla tas-salvazzjoni tiegħi. U lsieni faħħar il-ġustizzja tiegħek. Iftaħli xuftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Għax lilek ma joġbokx is-sagrifiċċju. Nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi u Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobiena ma twarrabiex u Alla. Għamel il-ġid lil Sion fit-tjubitek. Erġa' ibni l-ħitan ta' Ġerusalem. Imbagħad tilqa' bil-qalb vittmi xierqa. Sagrifiċċji ta' vittmi maħruqa u mitmuma. Imbagħad joffrulek oġiela fuq l-artal tiegħek. Dak l-ewwel mument ta' talb iffoka fuq it-talba għal maħfra permezz tas-salm famuż 51. Il-poplu ċkejken għal ħdejn il-popli l-oħra u kien spiss kien jispiċċa maqqes minnhom, imma dejjem kienu jinħelsu mhux bil-qawwa tagħhom, imma bil-qawwa ta' Alla. L-art fejn kien jammar kienet rigal u allura fil-prodotti li troddilhom kienu jaraw il-barka ta' Alla u mhux il-ħila tagħhom. Il-poplu ludi kien poplu li jaf jara fir-rigali kbar li jirċieva mingħand Alla u allura kien poplu li jaf irod ħajr. U aħna mhux binqas xejn ma għandna jekk ma jirċevejniex, ħajjitna jirċevejnija. In-nies li jdawruna huma rigal, is-saħħa, l-intelliġenza u l-ħiliet tagħna sibnihom bla ma tħabatna għalihom aħna. Il-fidi tagħna hija rigal. Il-kelma ta' Alla u l-Ewkaristija, il-komunità nisranija u l-vokazzjoni li għandna. Dawn kollha huma rigal. Dawn kollha huma raġuni għalfejn lil Alla għandna ngħidulu grazzi. Sejrin issa nisimgħu il-kant tas-Salm 136 li huwa kollu innu tarat il-ħajr lil Alla li rivela luħu lil bniedem bl-isem ta' Jahwe
jiena hu. Nitolbu u nkantaw flimkien ma' dan is-salm. Issib min jgħidlek li mhux sew li titlob biss meta tkun fil-bżonn. Imma aħna mhux dejjem fil-bżonn. Jekk nitolbu meta nkunu fil-bżonn, nitolbu bla ma naqtu. Xi kultant naħsbu li fil-bżonnijiet tagħna m'għandniex bżonn għajnuna għax nistgħu nirranġaw waħedna. Xi kultant naħsbu li l-għajnuna tista' tiġi mill-bnedmin, mill-kbarat, min nies li għandhom is-seta. Xi kultant naħsbu li aħna minsija minn kulħadd u li m'hemm ħadd li jista' jgħinna la fl-ard u lanqas fis-sema. Imma Alla hu missier li lilna u liedu ma jinsiniex. Alla huwa missier li jipprovdilna dak li neħtieġu. Alla huwa missier li ma' kull salib jagħtina wkoll il-grazzja.
Atini widen mulej u eġibni, għalix jiena msejken u fqajjar. Ħaris li ħajti għalix jiena twajjeb, salva l-qaddej tijek għax fik jittama. Int Alla tijej, ħenna li ja Sidi, għalix li l-ek najjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħ il-qaddej tijek, għax lejk Sidi jinnerfa ruħi. Għax int Sidi twajjeb u taħfer, kollok tiba l-kull min isejjaħlek. Għati widen mulej għat-talba tijej, isma leħen l-fiq tijej. Fjum in-niket tijej insejjaħlek, għax inti żgur tweġibni. Ħatmu bħalek fost l-allat mulej, u xejn bħall-emil tijek. Il-ġnus kollha li għamilt jiġu jinxteħtu qudiemek, u sebħu ismek Sidi. Għax kbir int, u emejjel tal-aġeb tagħmel. Int waħdek Alla, urini mulej triqatek biex nimxi fis-sewwa tijek. Għatini qalb waħda biex ikolli l-biża ta' ismek. B'qalbi kollha niżżikħajr mulej Alla tijej, u nsebbaħ ismek għal dejjem. Għax kbira hi t-tieba tijek miegħi. Int ħlisni minn iħ il-mewt. O Alla, nies gburin qamu għalija, ġema nies qawwija jonżbuli ħajti. Huma nies li ma jagħtux kasek. Int Alla Sidi ħanin u twajjeb. Iddum biex tagħdab, kollok tieba u fedeltà. Ħares lejja u ħenna għalija. Għati qawwa lil qaddej tiegħek. Salva l-iben tal-qaddejja tiegħek. Urini sinjal ta' tjubitek. ħajaraw u jitħawdu l-edewwa tijej, għax int mulej tenni u tfarraġni. Tlabna permezz ta' dawk it-tliet salmi sbieħ meħudin mill-iskrittura mqazza, il-Knisja titlob kontinwament bit-talb tas-salmi fiċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa fil-liturġija tas-Sijat. Waħna qdejna dawn it-tliet għanjiet sbieħ tal-poplu ludi, waħda ta' maħfra, oħra ta' ratt il-ħajr lill-Alla u oħra ta' supplika sabiex ngħixu dan il-mument qawwi ta' talb bħala Knisja waħda f'Għawdex f'dan il-jum għażiż tal-festa ta' Kristu Sultan. Issa huwa l-mument li nisimgħu il-kelma ta' Ġesu innifsu, il-kelma tal-Evanġelju, għalhekk il-kant tal-Alleluja li bih nilqgħu din l-aħbar tajba waqt li id-djaknu ta' Djoċesi Awċija bħalissa Gabriel Vella resaq quddiem l-isqof sabiex jieħu il-barka tiegħu u issa jaqbad il-ktib tal-Vanġelu u f'purċissjoni jersaq lejn il-lambone sabiex tixxandar din il-kelma meħuda mill-Vanġelu skont San Luqa, propju it-tema illi qed tieħu din iċ-ċelebrazzjoni. Mulej għallimna nitolbu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek. Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob kif spiċċa mit-talb. Wieħed mid-dixxipli tiegħu qallu, mulej, għallimna nitolbu, bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-dixxipli tiegħu. U qalilhom, meta titolbu għejdu, Missier, jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek. Ħobżna ta' kuljum għatina kuljum. U aħfrilna dnubietna, għax aħna wkoll naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Għalilhom ukoll, wieħed minnkom ikollu ħabib li jiġih f'nofs ta' lejl u jgħidlu, ħabib, islifni 3 ħobżiet għax ġie għandi wieħed ħabib tiegħi mill-vjaġġ u m'għandix nagħtih. U l-ieħor iwieġbu minn ġewwa u jgħidlu, iddejjaqnix, issa l-bib magħluq u wliedi qegħdin fis-sodda miegħi, ma nistax inqum nagħtik. Ngħidilkom jien li jekk ma jqumx jagħtih għax ħabib tiegħu,
iqumu jagħtih kull ma jkollu bżonn minħabba l-wiċċ sfiq tiegħu. U jiena ngħidilkom, itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom, għax min jitlob jaqla, min ifittex isib, u min iħabbat jiftħulu. Minu dak il-missier fostkom li jekk ibnu jitolbu ħuta minflok ħuta jagħtih serb, inkella jekk jitolbu bajda jagħtih skorpjun. Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier mismewwiet jagħti Spiritu Qaddis lil dawk li jitolbulu. Il-kelma tal-mulej. Smajna tixxandrilna dik il-kelma mill-Vanġelu skont San Luqa kapitlu 11. Ġesu jgħallem lid-dixxipli tiegħu, jgħallem lilna wkoll kif nitolbu. Ejjew issa anki nirċievu il-kelma tar-raj spiritwali tagħna l-Isqof Anton Tewma f'dan il-jum tassew kbir u għażiż fil-liturġija il-festa ta' Kristu Sultan. Jekk aħna irridu nkunu bnedmin ta' veru, irġielu nisa ta' veru, ma nistgħux ma nitolbux. Tgħidu li ma jitlobx. Mhux raġel jew mara ta' veru. X'inhi l-ewwel ħaġa li jagħmel il-bniedem, x'inhi l-ewwel ħaġa li għamilt int li għamilt jien? Meta ħriġt mill-ġuf tommi, x'kienet l-ewwel ħaġa li għamilna? Krabna, bkejna, għajjatna. U dik lajta x'inhi? Jekk mhux talba. U jekk ma tajjaġ dak il-ħin, jaraw kif jagħmlu ġeluk tajjat. Għaliex? Għax hija dik it-talba, dik il-karba, dik lajta li tiftaħlek il-pulmoni biex inti tkun tista' tieħu nnifs u tgħix. Talba illi tagħtik il-ħajja. Karba li tibdiek fil-mixja tal-esperjenza umana. Mena t-talba, il-karba tinsab fl-oriġini tal-ħajja ta' kull bniedem. Imma mhux biss aħna nitwildu nitolbu, mhux biss ngħixu bil-qawwa tat-talba, imma wkoll immutu nitolbu. Immutu bil-karba, immutu blajta. Tiftakru flajta illi jagħmel Ġesu minn fuq is-salib. L-Evanġelisti jgħidulna wajja tajta kbira, karba kbira, u rat ruħu. U ruħu ta' mhux biss lill-missier, imma ta' lil min fuq kollox. Ta' lilna, ħalla l-Ispirtu tiegħu lilna. Lajta illi saret Pentekoste, lajta li jimliet bil-qawwa lill-umanità, lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Allura lajta tinsab mhux biss fl-oriġni tal-ħajja, imma tinsab ukoll fit-tmiem tal-ħajja. Naħseb li xi ftit jew wisq il-parti kbira tagħna rajna assistejna għal xi ħadd fl-aħħar mumenti ta' ħajtu. U jgħajjat pa jolfoq, jitniet, jgħajjat. U mhix sempliċiment għajta li tesprimi dwejjaq jew uġieħ, le. L-għajta kemm tal-bidu kemm ta' tmiem hija għajta li trid tikkomunika l-barra ma' xi ħadd ieħor. Toħroġna minna nfusna. Irridu ngħidu xi ħaġa lil xi ħadd ieħor u mhux lilna nfusna. Imma xiġrilna fin-nofs bejn il-mument ta' twelid u l-mument tal-mewt, xiġrilna ninsew li aħna għajta, li aħna karba, li aħna talba, ninsew. U ħafna drabi nispiċċaw kif smajna huma jispjegawlna s-salmi, l-ispjegazzjoni ta' qabel l-aħħar salm, nimmaġinaw, nilludu ruħna li aħna autosuffiċjenti, li aħna allat tagħna nfusna, li aħna nistgħu nirranġaw jew bejnietna jew inkella kull wieħed u kull waħda minna għalih innifsu.
mingħajr ma joħroġ il-barra minnu nnifsu u jitlob lajnuna. Ninsew li aħna ngħixu mhux bis-saħħa tagħna, imma bis-saħħa ta' dak li lilu ngħajtu, bis-saħħa ta' dak li lilu nokorbu. U din hija l-komunjoni, interessanti għax il-Papa fis-sinodu li qiegħed iniedi mad-dinja kollha Kattolika għażel 3 kelmiet importanti: komunjoni, parteċipazzjoni u missjoni. Din il-komunjoni, daku li għandna in komuni, daku li għandna flimkien, daku li nieħdu sehem minnu aħna l-koll, l-umanità il-weħeda ma tistax tibqa' teżisti. L-umanità li teżisti għax hemm il-missier li jagħtiha l-ħajja kontinwament. Aħna għandna flimkien ħaġa waħda, il-fatt li aħna nies fil-bżonn, nies bżonjużi. Jaraw il-pandemija li għadna għaddejjin minna. Forsi il-mulej b'xi mod irid jurina li aħna nies fil-bżonn, imma kultant aħna nieħdu gost naljenaw ruħna, ninsew din il-verità għaliex għax forsi mhix xi ħaġa sabiħa, mhix xi ħaġa pjaċevoli li aħna nindunaw li għandna bżonn ta' xi ħadd, li għandna bżonn xulxejn, li għandna bżonn xi ħadd ikbar minna. U nerġgħu naqgħu fl-iżball, fl-illużjoni, fl-immaġinazzjoni li aħna m'għandna bżonn ħadd. Għandna in komuni li aħna humus, aħna trab. Imma għandna in komuni wkoll li hemm fina l-Ispirtu ta' Alla. Hemm huwa l-bżonn jgħajjad fina. U għaliex jgħajjad dan il-bżonn? Dan il-bżonn jgħajjad fina għax fina wkoll hemm imnisla it-tama, imnisla il-fiduċja li Alla jista' isalvana, li Alla jista' jeħlisna. Ħafna drabi xiġri però fil-ħajja. Nippruvaw nagħlqu ħal il-bniedem li jokrob. Nippruvaw insoddulu ħalqu bħal mamlu dawk in-nies lil dak ir-raġel Bartimew bin Timew li kien bil-qiegħda mal-ġenb ta' triq jittallab u jibda jgħajjad Ġesu jkollok u dawk marru fuqu u siktuh. U ħafna drabi qed ngħixu f'soċjetà li tipprova ssikkitna, tipprova tifga fina it-talba, il-kapaċità li noħorġu minna nfusna u nitolbu għajnuna lil xi ħadd, lil dak li huwa fl-oriġni tal-eżistenza tagħna. U dan nagħmluh b'elf mod. Dan nagħmluh pereżempju bl-illużjoni illi bil-flus nistgħu nagħmlu kollox. Dan nagħmluh bl-illużjoni li bil-makkakkerija ta' moħħna nistgħu naslu fejn irridu. U dan nagħmluh nippruvaw insoddu, nifgaw fina dil-lajta f'dak li qed jiġri bħalissa. Il-kwistjoni tal-kannabis, il-kwistjoni tal-ħaxixa. X'tagħmel il-ħaxixa? Ħlief li tistordi lill-bniedem u ddaħħlu fil-ħolma, fl-immaġinazzjoni illi m'għandux bżonn ta' Alla, li m'għandux bżonn jitlob, li l-paċi jista' jsiba waħdu. X'tagħmel il-ħaxixa, x'tagħmel il-kannabis? Ħlief li l-bniedem tipprova trejqu, tipprova xebbow b'dak li fil-verità ma jixebbax, b'dak li fil-verità jagħmilna iktar skjavi, iktar il-siera. Dak li fil-verità idaħħalna f'ċiklu vizzjuż. Inħossuna iktar fil-bżonn, iktar skjavi, iktar il-siera ta' dan l-oġġett, ta' din il-ħaġa. U aħna maħluqin biex infittxu l-paċi tagħna, mhux fil-ħaġa. Aħna maħluqin biex infittxu l-ferħ tagħna fil-persuni, fil-persuna ta' Alla li hija fl-oriġni tal-ħajja, fl-oriġni tal-ferħ tagħna.
Il-qalb tagħna imaħluqa għall-persuna, imaħluqa għall-persuna ta' Alla. U jekk hawn xi ħadd, jekk hawn xi żagħżugħ, jekk hawn xi żgħażagħ illi jaħsbu li il-kannabis ser timla lil qalbhom, jiena nistedinhom. Nistedinhom għal ftit ta' umiltà, għal ftit ta' paċenzja, b'sinċerità kbira, b'qalbi kollha. Nistedinhom biex jiftħu l-Iskrittura, jiftħu l-kelma tal-Alla. Għax hemmhekk żgur li hemm risposta tal-ferħ ta' veru. Hemmhekk żgur hemm risposta ta' dak li għamilna, għal dak li tassew nixtiequ, għal dak li tassew aħna fil-qalb tagħna irridu verament, għal dak li nixxenqu għalih. Hija l-kelma tal-Alla l-ikel li jista' jmantnina tassew. Imma dejn mhix verità hekk flajru, irridu nagħmlu esperjenza tagħha. Il-kelma tal-Alla bħal l-ikel trid idduqha biex tesperjenza tjubija, biex tesperjenza s-sustanza, biex tesperjenza il-paċi li tista' tagħtik. Il-ħaxejx jinxef jgħid Iżajja u l-wart jitbiel. Imma l-kelma tiegħi, il-kelma tal-Alla, dik tibqa' l-dejjem. U fiha verità, verità għalina dik l-espressjoni. Ħafna drabi dak li għamilna umanità, dak li akkomunana, dak li għamilna bħal xulxejn, huwa l-inkwiet li ngħaddu minnu, l-istress li ngħaddu minnu, id-dwejjaq li ngħaddu minnhom. Żgur li ma ħadd li huwa ħieles. Ma ħadd li huwa ħieles mill-istress tax-xogħol żgur. Mill-istress ta' bilanċ li rridu nfittxu kontinwament bejn il-ħajja tal-familja u bejn il-ħajja tax-xogħol. Stress li noħolqu minħabba relazzjonijiet fraġli li qed ngħixu. Stress li noħolqu minħabba d-diffikultà u l-biża li għandna dwar uliedna, x'se jiġri minnhom il-qudiem. Stress anki ekonomiku, illi qegħdin aħna stess is-soċjetà tagħna qiegħda toħloq lilna stess, lill-bnedmin tagħha stess. Imma x'tgħidilna l-kelma tal-Alla dwar dan kollu? Kif nistgħu insolvuhom, kif nistgħu nittekiljawhom, naffrontawhom dawn id-diffikultajiet illi ngħaddu minnhom, billi nifgaw ix-xewqa li nsibu soluzzjoni, billi nistordu, billi naljenaw ruħna għal ftejt, jew inkella billi nistaqsu, billi nitolbu, billi nidħlu f'komunikazzjoni mal-Missier, ma' Alla, billi nitolbuh kif jaħsibha dwarna, x'jixtieq għalina. Ejjew nitolbu l-lum lill-mulej imsalla biex jagħtina din l-umiltà, mhux biss lilna li qegħdin hawn, imma lill-poplu Awċi, lill-poplu Malti kollu, jagħtina din l-umiltà illi nħalluh ikellimna, inħalluh jagħtina direzzjoni, inħalluh jurina fejn hu l-ferħ tas-sew. Irridu l-umiltà. Għax kif għadna kif edna, aħna nitwildu nokorbu, immutu nokorbu, imma fin-nofs ninsew li aħna niddependu. Ninsew li aħna maħniex autosuffiċjenti u faċli inqisu lilna nfusna Alla. Faċli minn għalina aħna nafu x'inhu l-aħjar għalina u għal ta' madwarna. U allura l-proposta li nixtieq nagħmlilkom illejla, proposta konkreta, illi minnaħħa tagħlaq din il-fażi tal-pjan pastorali, il-fażi tat-talb. U ddaħħalna fażi ġdida fil-fażi tas-smieħ tal-kelma. Alla li jagħtina l-idea tiegħu, il-pariri tiegħu ta' kif aħna nistgħu nsibu l-paċi u l-ferħ fuq qalbna. Il-proposta hija sempliċi ħafna. Grupp ta' lajċi, ħafna minnhom qegħdin hawn, ippreparaw daqsxejn ta' librett flimkien ma' saċerdoti. Ippreparaw daqsxejn ta' librett li nistgħu insegwu minn nhar il-ħadd li ġej il-qudiem
kull jum se jitqassam wara dan lil kulħadd. Se jitqassam b'xejn. Propju biex il-koll kemm aħna jkollna iċ-ċans, l-opportunità illi flimkien nippruvaw nisemgħu, nidħlu f'dan iż-żmien ta' smieħ, iż-żmien tal-avvent. Iż-żmien illi fi Ħalla irid joħroġna mid-dlam tagħna permezz tad-dawl tiegħu. Nippruvaw nsibu ħin matul il-ġurnata. Jekk niġbru flimkien il-familja jkun tant l-aħjar. Sibu l-ħin intom, araw intom meta jkun l-iktar mument opportun. Biex flimkien ninġabru nisemgħu il-kelma tal-missier b'umiltà, imma b'qalbna miftuħa u b'tama kbira li dejn tiswa ħafna iktar mill-ħaxixa biex ikollna l-ferħ. Li dejn taħdem ħafna iktar mill-oġġetti, mill-persuni li aħna nistgħu naħsbu jew nażlu għalina biex minn għalina jagħtuna dak li tassew nixtiequ. Allura nistedinkom b'qalbi kollha. U aħna nagħmlu dan inkunu qegħdin nidħlu fit-tieni fażi, fit-tieni kelma tas-sinodu. It-tieni kelma tas-sinodu hija parteċipazzjoni. Jekk tiftakru id-dixxipli ta' Emmaus huma sejrejn minn Ġerusalem lejn Emmaus, frustrati, imdejqin, inkwetati, jiddiskutu flimkien. Jiltaqgħu ma' Ġesu u jitkellmu miegħu. Il-mument tat-talb, dak li għadna kif għamilna. Imma mbagħad ġara daħlu f'fażi oħra. Kif se nippruvaw nagħmlu aħna minn nhar il-ħadd li ġej il-qudiem? Li min din il-fażi? Il-parteċipazzjoni. Ġesu l-ewwel jieħu sehem fil-problemi tagħhom, fid-diffikultajiet tagħhom u jgħinhom jieħdu sehem huma fis-smieħ tal-kelma, fl-esperjenza tiegħu ħaj, l-ewwel permezz tal-kelma mbagħad permezz tal-Ewkaristija. U jarfuh fil-qsim tal-ħobb sejdilna Salluqa, jarfuh fid-dar, għajnejhom jinfetħulhom, jagħmlu esperjenza tiegħu ħaj, jipparteċipaw id-dixxipli ta' Emmaus fis-smieħ tal-kelma u fil-qsim tal-ħobs fl-Ewkaristija. Parteċipazzjoni. Imbagħad x'jagħmlu d-dixxipli? X'jagħmlu? Mimlijin bl-esperjenza tal-ħajja ta' Ġesu, Ġesu ħaj, jerġgħu lura lejn Ġerusalem, missjoni. Iħossuhom imqanqlejn li dik l-esperjenza li jgħixu ta' ferħ ta' għena ma jistgħux iżommu għalihom. U jinsew il-biża tal-lejl, ibqa' magħna x'issa sar ħafna ħin, jinsew dan kollu. U jitilqu lejn Ġerusalem biex jaqsmu ma' kull min jiltaqgħu dik l-esperjenza ta' ferħ. U min ikun ferħan ikollu moħħ jitkellem, min ikun ferħan ikun jixtieq jaqsam, min ikun imdejjaq ħafna drabi ifittex li jingħalaq fih innifsu. Komunjoni, parteċipazzjoni, missjoni. Ejju nitolbu lill-Mulej biex idaħħalna f'dan iż-żmien. F'dan iż-żmien għażiż ta' smieħ, bidu ta' żmien ta' parteċipazzjoni li se jwassalna sa lejt il-kbir. Meta aħna nieħdu sehem fil-maħfra li jagħtina Alla fir-Randan, meta aħna nieħdu sehem fid-don kbir tal-Ewkaristija l-qsim tal-ħobs. Il-Mulej irxu xtat, il-Mulej ħaj, il-Mulej li qiegħed f'nofsna. Jagħti lil kull wieħed u lil kull waħda minna li nagħmlu l-esperjenza tagħna f'relazzjoni intima miegħu biex aħna u daw kollha li jmissu magħna ikunu jistgħu jgħidu rajna l-Mulej, missejna l-Mulej u qalbna mtliet tassew bil-ferħ. Dik kienet ir-riflessjoni ta' l-eċċellenza tiegħu Monsinjur Anton Tewma Isqof ta' Għawdex f'din iċ-ċelebrazzjoni dioċesana ta' Kristu Re. Xandira diretta li qed issegwu mit-suntier tas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex. It-tema hija Mulej għallimna nitolbu, imma f'din ir-riflessjoni li Isqof mess ma' diversi punti li wieħed sewwa jixtar fost l-oħra anki it-tema tal-introduzzjoni tal-kannabis. Brabta wkoll maż-żgħażagħ hekk kif illum għall-ewwel darba fuq xewqa tal-Papa qed niċċelebraw il-Jum Dinji taż-żgħażagħ li iċċaqlaq minn nhar ħadd il-Palm għallum. Ġuxura
It-talb huwa esperjenza personali ħafna, imma fl-istess ħin komunitarja. Nistgħu nitalmu ħafna minn xulxin dwar it-talb. Għalhekk ser nisemgħu esperjenza ta' Chris Buġejja li jgħidilna xi jfisser għalih it-talb.